L-inqas li għandu jagħmel il-Prim Ministru għal jkeċċi lill-Ministru Carmelo Abela mill-Kabinett sakemm il-Pulizija tlest l-investigazzjonijiet tagħha, pajjiżna ma jistax ikollu Ministru bdel taqstant il fuq rasu li ħalli daqqa fuq reputazzjoni ta' Malta. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech waqt sensiela oħra ta' mistoqsija u tweġiba fuq Facebook kif il-Prim Ministru baqa' maħa l-ebda azzjoni fil-konfront ta' Carmelo Abela. Llum is-sitwazzjoni qiegħda ssir allarmanti tant illi dan id-dell li qabel kien fuq Carmelo Abela biss, imbagħad fuq il-Gvern kollu Laburista illum dan id-dell qiegħed fuq il-pajjiż kollu. Ma jistax ikun il-Prim Ministru jibqa' ma jieħux azzjoni tant illi jkompli jarraq u jkompli jipperikola r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru sejjaħtlu biex inaħħi minnu fih lil Carmelo Abela, jisiru l-investigazzjonijiet, jiklirja ismu u jekk verament kif qed jgħidu li m'għandux jaqsam imbagħad jirritorna lura għax-xogħol politiku tiegħu. Tul intervista mexxija minn Rebecca Tutunġi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien mistoqsi dwar is-sitwazzjoni fil-ħondoq fil-qala Għawdex. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-fatt li l-Partit Nazzjonalista lest iħares lejn l-isfidi u jbiddilhom f'opportunitajiet. Bir-rigward ta' Ħondoq qegħdin ngħidu mhux biss irridu illi tmur lura għand il-poplu Malti, ma kif tmur lura għand il-poplu Malti? Billi nixtruha lura u terġa' ssir tal-Maltin u l-Awċin kollha u nagħmluha iva park nazzjonali. Dwar is-settur tas-saħħa mentali, Bernard Grech qal li fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed joħroġ pjan li ħares lejn is-sitwazzjoni f'dan is-settur b'mod olistiku. Pjan tagħna huwa pjan holistiku, wiesa' li se jkun qiegħed iqis kollox b'mod speċjali iva x'se jsir mill-Isptar Monte Carmeli. Kien hemm uħud li saqsew ukoll dwar is-saħħa. Bernard Grech jispjega li bħala poplu ma rridux ninsterqu preferenza l-skandli li seħħew fl-aħħar snin u li qed jolqtu lil ħafna kemm direttament u kif ukoll indirettament. Gvern nazzjonalista immexxi minni mhux se jħallik tmur tittallab, mhux se jħallik tmur tumilja ruħek għaliex iħobbok, għaliex jibżalik, għaliex jempatizza miegħek, għaliex jemmen li d-dinjità tiegħek u tal-familja tiegħek għandha tiġi l-qudiem. Għandna nifmu li anke jekk minoranza dawk għalina wkoll huma persuni u għandhom valur u anke d-dinjità tagħhom iridu nħarsuha biex il-kura li għandhom bżonn tingħatalhom. Kif? Billi niffrankaw il-flus, billi ma nħallux lil politiċi u l-ħbieb tagħhom jisirqu l-flus u żgur li konna biżżejjed flus biex nieħdu ħsieb anki lil min ibati mill-fibromyalgia. Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-ammont sostanzjali ta' flus li familji u negozji għandhom jieħdu lura wara l-insterqu mill-Gvern Laburista fil-kontijiet ta' dawl u l-ilma u Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun jista' jagħti l-flus lura billi fost l-oħrajn jara li l-pajjiż ma jibqax marbut mas-sors li qed juża iżda jibda juża l-orħos sors ta' enerġija li huwa l-interconnector.